It-tnejn komplet il-kompilazzjoni ta' xhieda fil-konfront ta' Jeremy Camilleri li huwa akkużat bil-qtil ta' Pelinkaja fit-18 ta' Jannar li għadda fil-Gżira. Fost ix-xhieda kien hemm uffiċjal ta' Rapid Intervention Unit li rakkonta kif malli wasal fuq il-post, Camilleri kien diġà manettjat u qed jiġi kkurat minn tim mediku fuq il-post. L-uffiċjal qal li mill-ewwel issuspetta li l-akkużat kien taħt l-effett ta' droga. Meta kien mistoqsi dwar l-imġiba ta' Camilleri, l-uffiċjal stqar li kien kostantement aggressiv fil-konfront tal-pulizija u l-mediċi x'imbeda jipprova jqum u jattakka lil kulħadd. L-uffiċjal qal li saħansitra prova jneħħi l-manetti minn majdejh biex jiġġildilhom. Bekk intuża t-taser fuq Camilleri wara li stqar li ma jiftakarx min huma l-pulizija biex ifittixhom wara. L-uffiċjal stqar ukoll li l-imġiba ħażina tal-akkużat komplit sas-sala tal-emerġenza fejn beda jiġġieled mat-tobba filwaqt li xi infermiera kienu suġġetti wkoll għal abbuż razzjali min-naħa ta' Camilleri u rrifjuta wkoll li jkellem lil uħud mill-istaff mediku li kienu qegħdin jikkurawh. L-uffiċjal tal-RAU xed ukoll li flimkien mat-tabib kellu jgħid b'dak li kien ġara lil sieħeb Kaja illi kien għadu kif jasal Malta minn Istanbul biex iqatta' għeluq snina magħha f'Malta. Fil-qorti nstema kif is-sieħeb tagħha ma jafx jitkellem l-Ingliż tajjeb u ħabiba tal-vittma traduċiet dak li bdew jgħidu l-pulizija wara li s-sieħeb ta' Kaja għaddielhom il-kuntatt tagħha. Intant rappreżentant ta' Transport Malta konferma li l-akkużat kien qiegħed isuq BMW X6 fl-inċident u li l-vettura kienet irreġistrata fuq ommu. Rappreżentant tal-leża ppreżenta ritratt mill-speed camera tal-Birkirkara Hamrun bypass fis-sigħat bikrin ta' filgħodu meta Jeremy Camilleri għala ċitazzjoni minħabba sewqan eċċessiv. Il-każ ġie aġġornat għax-xahar id-dieħel.